li tinsabri tajtni kun jomi li għadni nozzu għaxi fakkarni fi inħossok ħdejja inħossok qribi għalek jiena ma nibżax dejjem titbissem miegħek nitfisser ninsa li ma nistax kemm xtaqtek kont dejja bidek ġewwa jdejja fil-jum li issewwiċt kemm xtaqtek kont dejja bidek ġewwa jdejja biex turini triq li tliq jibqa' ħdejja friski memorji tat-tifla ċkejkna li f'ħoġrok konti jissow għajnejn daħkana bħalissa niftemu m'hemmx bżonn ta' kliem bil-fom kemm xtaqtek kont dejja bidek ġewwa jdejja jekk kif sirtna fihom kemm xtaqtek kont dejja bidek ġewwa jdejja f'ħoġrok li bni stajt issom jibqa' ħdejja nixtieq nieħdek qiegħda b'għajnejk dritt f'għajnejja biex tgħidli kif tinsab jekk qiegħed tismani urini b'sinjali li minn ħdejja qatt ma tlaqt jibqa' ħdejja nixtieq nieħdek qiegħda imma ra sekonda ħana hekk darba biss nitolbok tbarikni u l-libri ħarisli postok jibqa' f'qalbi pa' jibqa' ħdejja Waqt il-programm Hello Minem